Is-suġġett li bħalissa qegħdin irriflettu dwaru hija karizma partikolari fil-Knisja tal-maternità spiritwali għas-saċerdoti u għall-qdusija tas-saċerdoti. Rajna diversi personaġġi dan l-aħħar fil-Knisja, personaġġi nisa illi jgħixu ħajja qaddisa u lil mulejthom il-vokazzjoni li jsiru ommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Jieħob ninsisti li dan fuq il-passi dejjem u l-mudell ta' Omna Marija, il-Madonna li hija Om Ġesu u Ġesu huwa is-saċerdot, u allura bħalma Ġesu jaqsam is-saċerdozzju tiegħu ħanidu hekk irġiel li huwa jsejħilhom illi aħna nsejħulhom alter Kristus, Kristu ieħor, hekk il-Madonna wkoll taqsam il-missjoni tagħha ta' Om ma' nisa li jgħixu dil-maternità spiritwali illi hija se kelma li ħanitek ħanivvinta jiena ħanida jiena ma tgħidix il-Knisja ma biex nispjega dan il-kunċett ħanidek altera Marija. Bħalma l-irġiel jistgħu jkunu alter Kristus, Kristu ieħor, in-nisa jistgħu jkunu wkoll altera Marija jekk jingħaqdu mal-Madonna li taqsam magħhom il-vokazzjoni li jkunu ommijiet spiritwali għas-saċerdoti. Illum nixtieq nilaqakom ma' waħda mara minn Messiku li kienet tgħix bejn l-1862 u l-1937. Il-Venerabbli Maria Concepción Cabrera de Armida, jew kif inhi magħrufa aħjar bħala Conchita. Dina kienet mara miż-żewġa, allura kienet mara kellha raġel tagħha u kienet fl-istess ħin omm ukoll ta' ulied. Matul is-snin tagħha Ġesu prepara kif tgħix spiritwalità li tkun omm għas-saċerdoti. Il-qudiem illum anke għandna kotba tagħha li huma pubblikati anke u Malta sibu tixtru l-kotba tagħha, kellha rwol importanti anke fil-ħajja tal-Knisja universali, mixja fil-fatti lejn il-kawża tal-kanonizzazzjoni biex tkun iddikjarata qaddisa din il-mara. Ħansemmalkom ftit kliem illi Ġesu fil-mixja spiritwali ta' Konċita għalilha. Hemm merwieħ illi permezz tal-ordinazzjoni saċerdotali huma jirċievu unzjoni dilka saċerdotali. Iżda wkoll hemm erwieħ saċerdotali li għandhom din id-dinjità ma mhux permezz tal-ordinazzjoni kif jirċievu għas-saċerdoti. Iżda xorta għandhom missjoni saċerdotali. Dawn joffru lilhom infushom maqudin miegħi. Dawn jgħinu lill-Knisja b'mod qawwi spiritwali ħafna. Inti se tkun omm ta' numru kbir ta' ulied spiritwali. Iżda dan se jiswielek tbatija kbira f'qalbek. 1000 martirju. Titbati u tmut għal 1000 darba. Ġib lilek innifsek u l-offerta ta' ħajtek għas-saċerdoti għandi. Aqqat l-offerta tiegħek ma l-offerta tiegħi, ħalli taqla l-grazzja għalihom. Jiena rrid nerġa' niġi lura f'din id-dinja fis-saċerdoti tiegħi. Jiena rrid nibdel u nġedded din id-dinja billi nuri lili nnifsi permezz tas-saċerdoti. Irrid nagħti lill-Knisja qawwa ġdida, il-qawwa tal-Ispiritu Santu fuq is-saċerdoti tiegħi bħal f'Pentekoste ġdid. Il-Knisja u d-dinja għandhom bżonn Pentekoste ġdid, Pentekoste saċerdotali, Pentekoste interjuri. Hekk dan il-kliem ta' Ġesu lil Konċita sistijaj, hekk huwa ħanidu hekk il-mod kif Ġesu qed iddaħħal lil Konċita f'din is-sejħa f'din vokazzjoni li tkun omm spiritwali. B'xi mod tispjega dak li kont qed ngħid qabel meta deskrivejt in-nisa kif jistgħu jkunu altera Marija. Ġesu għalilha isma' hemm irġiel li jirċievu permezz tal-ordinazzjoni saċerdotali d-dinjità tas-saċerdozzju, però hemm merwieħ oħrajn li mhumiex saċerdoti però għandhom ħidma saċerdotali. Xi jfisser dan il-kliem? Il-qalba tas-saċerdoti hija l-offerta li hu stess huwa dak li qed joffri u dak li qed jiġi offrut ma' Ġesu fuq is-salib. U Ġesu qed jgħidilha hemm nies li jistgħu joffru lilhom infushom mhux bħala saċerdoti fl-ordni sagri, imma dak li aħna it-teoloġija l-Knisja tallimna l-katekiżmu il-saċerdozzju komuni tal-imamdin kollha.
Aħna bħala imambdin għax dan huwa sagrament bażiku fundamentali għal maternità spiritwali, is-saċerdozzi komuni li permezz tal-mamudija kulħadd jingħaqad ma' Ġesu li biex jista' joffri l-ħajja tiegħu, it-talb tiegħu, is-sagrifiċċju tiegħu għal konverżjoni tad-dinja. Imbagħad dawk li jirċievu l-ordinazzjoni saċerdotali bħala sagrament huma il-saċerdoti ħanidu hekk ordnati u s-saċerdozju ministerjali. Is-saċerdozju li jagħti l-qadi għall-komunità nisranija, mu speċjali billi jmexxi il-komunità, billi amministra s-sagramenti u billi wassal il-kelma, billi evanġelizza. Allora Ġesu qed jidres ma' sejħa tiegħek Konċita mhix li inti tkun saċerdot. Imma sejħa tiegħek li inti toffri ħajtek għas-saċerdoti u dan se jiswilek ħafna dbatija. Id-dbatija li jidilha isek ħatmut 1000 martirju. Id-dbatija tal-qalb. Għaliex esisti l-offerta vera anke l-qdussijiet tas-saċerdoti offerta sagrifikali bħal mija l-offerta tal-Madonna fuq il-Kalvarju. Il-Madonna li fuq is-salib hija kif jgħidilna l-Konċilju she lovingly consented to the immolation of the victim. Il-Madonna kellha tħalli lil Ġesu jiġi offrut u taqqat id-dbatija tagħha ma tiegħu waqt li tħallih jiġi offrut fuq is-salib. U hekk dawn li jagħtu ħajjithom għall-ħajja tas-saċerdoti. Il-maternità spiritwali biex ngħidlek kif twellet fid-dbatija il-liben tagħha fiżiku, l-ommijiet spiritwali huwa fid-dbatija li jridu jweldu s-saċerdoti ġodda. Ġesu però jkompli jgħidilha l-importanza tas-saċerdoti u għalhekk hija se tifhem aktar imbagħad l-importanza tal-vokazzjoni tagħha u dak li qal Ġesu lil Konċita jgħidu anke l-ommijiet spiritwali fi żminijietna dawk minnkom nisa li tħossu din is-sejħa biex tgħixuha. Ġesu qalilha li jrid jiġi lura fid-dinja permezz tas-saċerdoti tiegħu. Li huwa jrid juri lilu nnifsu lid-dinja billi juri lilu nnifsu lis-saċerdoti u permezz tas-saċerdoti. Li huwa jrid jagħti qawwa ġdida lill-Knisja permezz ta' Pentekoste ġdid, imma li huwa Pentekoste saċerdotali. U din importanti jeżisti hekk dan il-pjan tas-sema din ix-xewqa tagħha li nifhmuha ftit. Ġesu jrid jiġi għand id-dinja permezz tas-saċerdot. Darba minnhom Ġwanni Pawlu Tieni kien qal din il-frażi: id-dinja għandha bżonn tas-saċerdot għax tittara l-Kristu. Id-dinja tħares lejn is-saċerdot għax titħares lejn Kristu. Ġesu jrid jiġi fid-dinja, jrid jasal għandna permezz tas-saċerdot b'mod partikolari. Is-saċerdot huwa ikona ta' Ġesu, għalhekk ngħidulu Kristu ieħor. U din importanti nifhmuha li aħna s-saċerdot iridu ħanidu hekk nabbinawh u norbtuh mal-persuna ta' Ġesu. Mal-persuna ta' Ġesu. Fis-saċerdot naraw lil Ġesu kif kienu ħopijiet San Franġisk mhux id-dnub tagħhom irid nara mal-Kristu fihom li jagħtini lilu nnifsu fl-Ewkaristija. U Ġesu qalilha wkoll il-Konċita li jrid dan il-Pentekoste fil-Knisja. Irid li l-Knisja tirċievi mill-ġdid il-qawwa tal-Ispirtu Santu, Pentekoste ġdid. Imma dan se jseħħ permezz tas-saċerdot. Pentekoste saċerdotali. Kif kien fuq l-ewwel 12 l-Apostlu miġburin ma' Marija illi rċievu d-don tal-Ispirtu Santu seħħ Pentekoste, mbagħad huma marru jippritkaw u għaddew l-Ispirtu Santu ħanejtek lill-oħrajn, il-3000 li konvertow u l-5000 li konvertow, hekk il-mulej jrid jerġa' jagħmel Pentekoste fil-Knisja. L-ewwel bidla fis-saċerdoti imbagħad permezz tagħhom Pentekoste fil-Knisja. Allura importanti jeżisti intom li intom ommijiet spiritwali għas-saċerdoti jew il-qegħdin tagħmlu discerniment dwar din il-karizma din is-sejħa. Ifmu dan ir-rol partikolari tas-saċerdoti li bihom il-mulej irid iġib Pentekoste ġdid. Nixtieq ngħid kelma lilkom ħuti saċerdoti f'dan mument. Ejjew napprezzawha, ejjew nemnuha din il-verità. Il-mulej bina saċerdoti bid-djufija tagħna iva, bil-fraġilità tagħna iva wkoll. Irid iġib Pentekoste ġdid fid-dinja u fil-Knisja. Però ejjew aħna saċerdoti nħallu l-mulej jibdilna. Ejjew ma nirreżistux il-grazzja tagħha fil-ħajja tagħna bħala saċerdoti. Ejjew ma nwebsux rasna, ma nwebsux qalbna, ma nkunu doċli għall-ħidma tal-Ispirtu Santu li jrid jaħdem fina li ninżel fuqna fl-ordinazzjoni saċerdotali, ma issa jrid jinżel fuq ħutna l-bnedmin permezz tagħna.
Aħna l-aġenti tal-Pentekoste l-ġdid bħala saċerdoti. Pero għanna bżon l-ommijiet spirituali li jitolbu għalina biex aħna ninfetħu għal din il-grazzja il l-mulej irrit jagħmel fina. Konċita eżistijaj il l-mulej urija din is-sejħa darba minnhom il-Ġesu fl-Ewkaristija qaltlu mulej jiena nħossni li minix kapaċi li nħobbok u għalhekk ħan iżżewweġ. Però nitolbok għatina ħafna wlied ħalli huma jkunu jistgħu jħobbuk aktar minni. Hekk araw kif din oħtna Konċita se tgħix il-vokazzjoni tal-maternità spirituali frott anke tal-maternità fiżika tagħha. Jekk drabi oħra ġieli semmejt suliet ta' klawsura li kellhom din missjoni, hawnhekk ħansemmi għal darba oħra kif semmejt drabi oħra wkoll. Nisa miż-żewġin illi jgħixu mill-istess maternità fiżika jsiru ommijiet spirituali huma wkoll.